Raġel ta' 30 sena li jgħix b'Irżebbuġa kellu liċenzja tiegħu skwalifikata għal 6 xhur u weħel multa ta' 1000 euro wara li saq bit-traskuraġni u kellu żewġ titfal fil-karozza bil-wifqa mingħajr ma kienu libsin iċ-ċentorin tas-sigurtà. Jirriżulta li meta kien qed isuq, ir-raġel ma kellux liċenzja tas-sewqan hekk kif din kienet sospiża. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq intqal li l-Pulizija innota li r-raġel iserreb bil-karozza u li t-tajers tal-karozza bdew iwersqu. Kien hawn li l-kundistabbli għamel kuntatt mal-Kamra tal-Kontroll tal-Pulizija fid-depo u sar magħruf li s-sewwieq tal-karozza li kienet għaddejja b'veloċità qawwija kienet isuq bla liċenzja. Somalu ta' 33 sena inżamm arrestat wara li tressa l-qorti miex li pprova jbigħ droga illegali. Huwa kien akkużat li bieħ il-kannabis u reżina tal-kannabis, kif ukoll kokaina u ecstasy. Huwa kien ukoll akkużat li kellu droga fil-pussess tiegħu li seraq mobile fl-20 ta' Lulju li uża l-forza kontra sit il-mobile u li jgħix ħajja ta' għas fost l-oħrajn. L-akkużat li għandu passat imtebba bi problemi relatati ma' droga wieġeb mhux ħati u baqa' jinżamm arrestat. Carlos Camilleri ta' 42 sena mill-Marsa ingħata sentenza sospiża wara li l-Pulizija sabitlu droga u pont tal-ħaddid f'daru wara argument li kellu mal-ġar tiegħu. Dan wara li huwa ħareġ bil-pont tal-ħadid għal ġar tiegħu. Wara l-Pulizija sabet 142 gramma ta' kannabis u ammont żgħir ta' eroina u kokaina. L-akkużat wieġeb mhux ħati u l-qorti tagħtu sentenza ta' sena priġunerija sospiża għal sentejn filwaqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma.